Il-prijorità tagħna hija l-ekonomija tkompli tikber sabiex inkunu nistgħu nqassmu aktar ġid lill-poplu. Iddikjara dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'laqgħa li kellu mal-GRTU f'Kastilja, laqgħa li matula l-GRTU ppreżentat il-proposti tagħha l-Baġit 2020. Il-President tal-GRTU Paul Abela apprezza l-isforz tal-Gvern biex il-pajjiż jibqa' jġenera surplus u qal li jixtieq li dan jasal aktar għand persuni li għandhom negozju. Il-GRTU proponiet ukoll li titnaqqas it-taxxa biex in-negozju jiġi trasferit mill-ġenituri għal fuq it-tfal, kif ukoll in-negozji tal-familja li huma regolati mill-adwar in-negozju tal-familja li ddaħħal għall-ewwel darba f'pajjiżna minn dan il-Gvern jaqgħu taħt il-One Stop Shop Hub Business First. Il-President tal-GRTU spjega wkoll li għandu jkun hemm inċentivi fuq pensjonijiet tas-self-employed. Il-GRTU proponiet ukoll li titnaqqas l-income tax għal 20% għan-negozji medji li ma proposta tqiset riskjuża mill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li l-baġit tas-sena d-dieħla huwa parti mill-implementazzjoni tal-manifest elettorali tal-Gvern. Qal li l-prijorità hija li l-ekonomija tkompli tikber għax hekk biss jistgħu jiġu implementati l-proposti li jiġu diskussi. Dottor Muscat qal li l-politika tal-Gvern hija msejsa fuq negozju li jkompli jaħdem u sejr tajjeb biex bil-ġid ġenerat jkompli tqassam fost il-familji. Hawn il-Prim Ministru enfasizza li fil-waqt li l-ekonomija sejra tajjeb, il-Gvern ma jistax jonfoq aktar milli jiflaħ. Fit-tmiem il-laqgħa l-GRTU rid titħassib tagħha l-kompetizzjoni inġusta minn sqallija u proponiet li l-apparat modern ta' scanning li jintuża midwana jibda jintuża wkoll għall-merkanzija li tkun ġejja minn sqallija. Dwar dan il-punt il-Prim Ministru qal li r-regoli Ewropej ma jippermettux lil Malta biex tagħmel kontrolli estensivi fil-fruntiera u rikonoxxa l-kompetizzjoni ġusta li qed jgħaddu minnha n-negozji żgħar minħabba kutrabandu li jista' jidħol fis-suq minn sqallija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.